Il-pulizija rnexxiela tarresta lit-tielet raġel li kien fil-post fejn l-4 wara nofsinhar splodiet bomba li ħalliet lil Kevin Ellul midrub fil-Gargur. Min barra Ellul li għadu qed jirkupra l-isptar, l-investigaturi tkellmu mar-raġel li kien qed jistennih fuq barra tal-garaxx fejn ħadet il-bomba, iżda t-tielet persuna kienet ħarbet immedjatament. Sadattant l-ewwel investigazzjonijiet stabbilew illi l-bomba ma kienx b'saħħitha daqs dawk li fl-aħħar xhur u snin tpoġġew mal-karozzi f'diversi episodji riċenti. L-ewwel indikazzjonijiet juru wkoll li l-bomba kienet għadha miftuħa jew li għadha qed tiġi finalizzata, iżda hemm bżonn aktar analiżi dettaljata. Dan hekk kif l-investigazzjoni għadha fi stadju bikri, bl-esperti li ma waslu għall-ebda konklużjoni u mhux jiżbilanċjaw ruħhom lanqas dwar jekk il-vittma magħruf bħala 00 kienx qed iħejji l-bomba jew kienx fil-mira tagħha. Ellul li huwa magħruf mal-pulizija b'konnessjoni ma' persuni involuti fit-traffikar ta' droga mistenni jiġi interrogat għalkemm l-investigaturi mhux jistennew li se jikkoopera magħhom.